fajn tuffiħa ilhom żmien imwaħħla tabelli appellaw lin-nies iżommu lura mix-xifer tal-irdum minħabba l-periklu. Madwar it-torri kien hemm ukoll il-qoħ biex in-nies ma jersqux madwaru. Fil-bidu ta' din il-ġimgħa l-pulizija poġġew barrikati biex għalqu kompletament l-aċċess tal-pubbliku għaż-żona qrib it-torri ta' tuffiħa wara li rċevit rapport dwar konsenturi u nuqqas ta' stabilità tal-blat ta' hawnhekk. Min tarif li nata TVM News, id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi ilu minn tal-anqas sentejn jagħmel monitoraġġ tal-blat fit-tarf ta' dan l-irdum. Il-perit Mario Erlul spjega li kull 4 xhur tittieħed nota ta' jekk kien hemm ċaqli il barra fil-blat u jekk kun il-każ jittieħed kejl tal-moviment. Qal li l-pass li jmiss hija evalwazzjoni ġeoteknika iddettaljata tal-istabilità tal-blat. Tul dan is-sentejn iddokumentajna wkoll il-faċċata ta' dan l-irdum li qiegħed 30 metru l fuq mill-livell tal-baħar. U issa l-qudiem ħajsir studju iktar dettaljat ħalli naraw il-blat, il-formazzjoni tiegħu kif ukoll x'interventi jistgħu jsiru biex jiġi konsolidat il-blat. Il-perit Erlul enfasizza li biex wieħed jasal sawn huwa meħtieġ għarfien ta' x'qiegħed jiġri. Mistoqsi x'soluzzjonijiet jistgħu jitwettqu semma li abbażi ta' dak li jirriżulta mill-investigazzjoni li qed issir hemm bosta għażliet li jistgħu jitwettqu. Indaħlu virek tal-azzar jew tal-stainless steel ġal-blat biex jiġi konsolidat, soluzzjonijiet jistgħu jintrabtu boulders, blat kbir, cables tal-azzar, soluzzjonijiet oħrajn li tagħmel micropiling, jiġifieri taqqab pilastru tal-konkrit fil-blat ħalli tkun tista' issaħħaħ l-istruttura. Rigward it-torri nnifsu li jinsab f'idejn l-awtorità tal-artijiet għaddejja ħidma biex dan il-patrimonju jitħares wara sentejn ilu ġarrab ħsara bil-maltemp. L-awtorità tal-artijiet qalet li dan ix-xogħol qiegħed isir b'kollaborazzjoni mad-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni li ser jagħmel tajjeb għal ħsara li saret meta kawża ta' dħul ta' ilma ċieda parti mill-ħajt tat-torri li jħares fuq il-baħar. Il-perit Mark Azzopardi qal li quddiem l-awtorità tal-ippjanar hemm applikazzjoni għal permessi biex isir ir-restawr. Aħna l-darba tiġi approvata l-applikazzjoni minnaħa tal-awtorità tal-ippjanar ikonna jsu l-go ahead li nistgħu mmexxu. Fl-istess ħin qed nimmonitorjaw ftit l-istudji li jsiru bħalissa qegħdin f'kuntatt ma' Dipartiment tax-Xogħlijiet u skont ir-rakkomandazzjoni tagħhom mbagħad naraw kif nipproċedu aħna. It-torri ta' tuffiħa nbena biex jassess din ix-xaqliba tal-kosta fl-1637.